fil-qasam tal-anzjani il-ġlieda kontra d-demenzja u li naraw li jkun hemm skeda ta' mediċini fuq id-demenzja li jkunu b'mod ekonomikament affordabbli li nkunu nistgħu ngħinu lil dawn l-anzjani u lill-familji tagħhom tkun waħda mill-prijoritajiet ta' Gvern Laburista fil-qasam tas-saħħa. Joseph Muscat qal li l-Isptar Mater Dei huwa mifni bi problemi u qal li l-isptar huwa magħmar tajjeb u s-servizz tat-tobba u l-infermiera huwa eċċezzjonali. Joseph Muscat qal li l-problema li qed niffaċċjaw bħalissa huwa li l-isptar mhux kbir biżżejjed. Il-mexxej Laburista qal li l-pensjonanti li jirċievu pensjoni medji ta' 600 euro fix-xahar qed ibagħtu biex ilaħqu mal-ħajja ta' kuljum. Pensjonanti li għaddejjin binqas minn 700 fix-xahar. Għaw iktar minn 60,000 pensjonant illi jieħdu biss inqas u jridu jgħaddu binqas minn 700 euro fix-xahar. 14,000 minnhom dawk huma romol. Ġifieri m'għandhomx fuq min jistgħu jistrieħu. Din hija l-wirt ta' 25 sena ta' Gvern Nazzjonalista. Dawn il-pensjonanti li mbagħad mhux tab xejn, kważi kwart minnhom, kważi kwart tan-nies illi għandhom aktar minn 65 sena, illum qegħdin jgħixu f'riskju tal-faqar. Il-mexxej Laburista jisħaq dwar il-bżonn illi f'pajjiżna tidħol il-kompetenza. Jgħid illi l-poplu ma jistax ikompli jħallas għall-inkompetenza tal-Gvern li ma inkompetenza tidher f'deċiżjonijiet li qegħdin jittieħdu u anke f'ċerti entitajiet. Meta kienet jitkellem waqt laqgħa pubblika fir-Raba' ta' Għawdex, Joseph Muscat qal li sa issa ħadd ma jaf għaliex twaqqaf it-tender għax-xiri ta' filters tal-Power Station ta' Delimara. Tkellem dwar l-inkompetenza fil-MEPA u fl-Air Malta. Dwar il-privatizzazzjoni tal-Jott Marina tal-Imġar Għawdex huwa qal li din imbigħat bi prezz orħos minn appartament li ħares fuq l-istess Jott Marina. Tkellem ukoll dwar l-edukazzjoni u qal li l-Partit Laburista mhux kontra r-riforma, iżda ikkritika min qed imexxi din ir-riforma. Ħankun ċar, il-qasam tar-riforma fil-qasam tal-edukazzjoni aħna qadna kawti ħafna dwaru u ma rridux inkunu b'xi mod jew ieħor nitfgħu il-qasam kruċjali tal-edukazzjoni bħala parti ta' xi ballun politiku. Dwar l-ekonomija ta' pajjiżna l-mexxej Laburista qal li l-familji għadhom għaddejjin minn riċessjoni u affakkar li l-kontijiet se jollew b'14 miljun euro oħra għaliex il-Gvern mhux se jibgħat vouchers tal-benefiċċji tal-enerġija.